fil-Galilija mistednin nimxu fuq l-għolja jisimha Tabor. U għaw inżuru l-Bażilika tat-Trasfigurazzjoni kif inhi llum. Nidħlu fil-knisja u hemm naraw pittura. Ara issa mistednin ngħaddu minn ġol pittura u nimxu lura fiż-żmien. U ara Ġesu ta' Nażaret ma ridx folol illum. Ħamiegħu biss lil Pietru, Ġagbu u Ġwanni fuq din l-istess muntanja Tabor waħedhom. Jidhru Mosè u Elija jitħattu miegħu u bħal sħaba ta' dawl li jamxek dija madwarhom. Mosè tal-imoddi li wkoll kien mar fuq muntanja Sinai tkellem ma' Alla u kien niżel minn hemm wiċċu jixel. Mosè li jirrappreżenta l-liġi. U Elija illi għallut kien jirrappreżenta il-profeti kollha. Elija wkoll kien fi żmienu iltaqa' ma' Alla fuq il-muntanja Sinai, għalih kienet laqa fis-silenzju. Għalhekk illum f'Ġesu hawn fuq il-muntanja il-milja tal-liġi u l-profeti. U ferħ, Pietru tant feraħ illi ma kienx jaf sa jaqbad jagħmel u jgħid dawl u ferħ. Wiċċu Ġesu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. Fuq il-muntanja dija, sinjal ta' meta l-bniedem aħna immissu ma' realtà tremenda, bla qis, bla qiegħ. Mistieden, jekk il-ġisem huwa tassew tempju tal-Ispiritu Santu, illum mistieden inħalli t-tabernaklu jinfetaħ u nidħol fil-preżenza. Pellegrin Maltija mill-Belt indagat dwar il-muntanja u talmet ma tintrabaċ mal-kumditajiet u traffiku tal-Belt. Għalhekk setet tinqata' għal ftit mill-istorbju tad-dar u tal-Belt u l-aktar mill-istorbju illi jagħmlu ħsibijietha u l-emozzjonijiet u l-bżonnijiet tagħha. U ltaqet ma' gwida tajjeb għal vjaġġ tal-muntanja. Il-gwida mhux biss jaf it-triq, iżda kien huwa stess it-triq. Dan huwa ibni l-Aziz li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Ma' kliem il-profeta Iżajja taslilna dejjem l-Istedina. Ejjew nitilgħu il-muntanja tal-Mulej. U mbagħad nerġgħu ninżlu lura l-belt u ngħinu lil minnu fil-bżonn. U nħobbu għax issa nafu kemm hu qrib il-Mulej mal-bniedem. U d-dawl u l-ferħ kemm fuq jistennewna, anzi jistgħu jinżlu lura magħna.